Merħba tfal, nilqakom għal rukna oħra tal-programm tagħna Għid l-Istorja mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Illum tfal se ngħidilkom storja li jisimha Is-Sultan u l-Qamar. Dan is-sultan tfal ma kellux problemi ta' gwerer, iżda ma kienx kuntent, dejjem irid u aktar ma kellu aktar kien jivvinta xi jrid. Mela ħin l-istorja tfal. Inħarsu u nisimgħu. Proset. Darba waħda kien hemm sultan. Kien joqgħod ġo palazz il-ġmiel tiegħu. Ma kien jonqsu xejn. Kellu ħwejjeġ sbieħ. Platti, tazzi, dak kollu li kien jagħmel biex iżejjen il-mejda kien kollu inturat bid-deheb u l-fidda. Kellu stalel mimlijin żwiemel, mijiet fuq mijiet. Li l-soldati kien jgħidilhom, jekk inkun irrid xi ħaġa, tridu iġġibu ili, għax jekk ma ġġibux dak li nitlobkom, naqtalkom raskom barra. Dik ir-ras inwaħħala fuq l-assa u nħallija fejn jara kulħadd. M'għandniex xi ngħidu, kulħadd kien qiegħed jibża' rasu, mela dak kollu li kien jitlob kienu iġibulu. Darba waħda, lejla l-ġmiel tagħha f'qamar kwinta, is-sultan ħareġ fit-terrazzin ta' dan il-palazz li kellu. Xi ġmiel ta' qamar, ħara xi ħlew, hemm qisu fenek. U dak hemm isu raġel fil-muntanji, xi ġmiel. Irrid immiss il-qamar. Rrid imiss il-qamar u beda jgħid u jredden. Irrid immiss il-qamar, irrid imiss il-qamar, irrid imiss il-qamar u m'għandux. Mela l-għada filgħodu bat għal Mastru Daxxa l-aktar magħruf fir-raħal. Qallu li rrid imiss il-qamar. Il-Mastru Daxxa għamel pass lura. Tmiss il-qamar, sinjur. Iva, irridek tqaċċad is-siġar kollha tal-foresta. Irridek tibnili torri biex fuqu jiena nitla' u nkun nista' nmiss il-qamar. Il-Mastru Daxxa ħaddem rasu u qallu, Sultan, dan ma nistax nagħmlu waħdi, irrid nara kemm hawn min jgħinni, irrid insib kull Mastru Daxxa li hawn biex jgħinuni fil-bini ta' dan it-torri. Għamel int, l-aqwa li miss il-qamar u m'għandux. Mela l-Mastru Daxxa beda jsejjaħ lil kull Mastru Daxxa li kien jgħix f'dak il-post. Tafu x'ġara? Irid imiss il-qamar. Min? Mhux is-sultan. Kulħadd żamm rasu, kulħadd żamm monqu. Irid imiss il-qamar. Iva, tinkwetawx, ngħinu lil xulxin għalli li nistgħu inqaċtu s-siġar kollha tal-foresta u nibnulu torri biex jitla' miegħu. Kollha ħadmu flimkien, id fit, kollha bil-mannara u jqaċtu s-siġar ta' dik il-foresta ja ħasra. Ma ħallewx siġra waħda f'dik il-parti tal-foresta u waqt li bdew jaħdmu kollha jgħidu, irid imiss il-qamar, irid imiss il-qamar, irid imiss il-qamar u ma jdumx. Bdew inatfu dak l-injam kollu minn dawk il-biċċi żgħar mill-frijaj tas-siġar. Raw illi kollhom l-injam tajjeb adattat biex jibnu dan it-torri.
L-idea kienet illi jagħmlu kaxxa fuq kaxxa fuq kaxxa fuq kaxxa sakemm iservi dak li njamu. U hekk għamlu u beda it-torri. Kaxxa fuq kaxxa fuq kaxxa fuq kaxxa. It-torri beda tila l-fuq. Saħansitra baqa' dieħel ġol is-sħab. Sakemm kien baqa' l-aħħar kaxxa. Il-Mastru Daxxa li kien fuq nett għajjat minn dak l-oli. Baqa' le tista' tinżel. U kaxxa wara kaxxa beda nieżel lura ħalli jiġi fuq l-art. Marant is-Sultan, Sultan, għamilnilek it-torri illi inti tixtieq biex tkun tista' tmiss il-qamar. Irrid immiss il-qamar, irrid immiss il-qamar, u ma rridx indum. Ħareġ barra u ra kaxxa fuq kaxxa fuq kaxxa. Kollha kienu imresqin, waħda iktar il-ġewwa mill-oħra biex b'hekk jiġi qisu taraġġ u jitla' waħda fuq l-oħra. Is-Sultan beda tiela. Waħda, tnejn, tlieta, erba' u dawk il-Mastru Daxxa kollha flimkien bdew jgħidu jrid imiss il-qamar, jrid imiss il-qamar u ma jridx idum. U stess beda jkanta l-istess u tila sa ma daħal ġo l-isħab. Iżda għad li daħal ġo l-isħab u laħaq dalam ma kienx hemm iktar fuq xi jitla u l-qamar ma setax imissu u għajjat minn hemm fuq. Mastru Daxxa, għandi bżonn kaxxa oħra. Il-Mastru Daxxa qallu, Sultan, ma baqax is-siġar kollha qtajnihom, m'għandniex biex nagħmlu kaxxa oħra. U s-Sultan minn dak l-oli qallu, Baħnan, mhux toħroġ kaxxa minn taħt u tnewwili li jew fuq. Ara kif inhu possibbli jekk toħroġ kaxxa minn taħt biex tqiegħda fuq, mhux xorta l-istess daqs ħajjibqa' t-torri. Iżda l-Mastru Daxxa kien bil-għaqal u ma merieħx. Iva Sultan, sewwa tgħidli ara ġejja. U l-Mastru Daxxa kollha bejniethom bdew jresqu lejn il-lemin, lejn ix-xelluk, iżersqu law, iżersqu lem biex joħorġu kaxxa minn taħt ħajtellaw ilu hemm fuq. Iżda t-torri qisu ċaqlem buta beda jiċċaqlaq law, beda jiċċaqlaq lem il-qudiem u lura sama fl-aħħar waqa' kollox għall-isfel. U s-Sultan spiċċa wiċċu l-fuq jħares lejn l-istilel, lejn il-qamar ukoll. Iżda ma rnexxilux imissu. X'waħda din, x'biċċa ġratli, qal is-Sultan. Għal ftit ma missejtx il-qamar, forsi għaġġilx naqra. Intom x'taħsbu tfal li għaġġel xi naqra? Jien wisq naħseb li kienu l-Baħnan, mela l-qamar xi ħadd jista' jmissu minn fuq xi torri. Mela nistgħu ngħidu tfal illi l-istorja tagħna llum kienet kummedja
u li kieku kelli nerġa' ntija isem kont ngħidilha il-kummedja tas-Sultan. Mela dik l-istorja tagħna llum tfal. Nispera li oġbitkom sa ma nintaqgħu darb'oħra insellmilkom.